Ammissjoni ċara, il-Partit Nazzjonalista għandu l-maġġoranza tal-voti f'Birkirkara. Dan intqal mill-Kunsilliera tal-Labor Jana De Bono Grek waqt intervista fejn bi kliema ammettiet illi l-Partit Laburista m'għandux maġġoranza f'Birkirkara. Tant illi dan il-Kunsill qed jitmexxa mis-Sindku Nazzjonalista Desiree Grek. Matul dawn is-sentejn minħabba li l-Labor baqa' jwebbes rasu qatt ma ntlaħaq qbil fuq is-sindakat, il-Kunsill ta' Birkirkara baqa' jivvota kull 3 xhur għas-Sindku. Għaliex bħala siġijiet hemm 6 tal-Partit Nazzjonalista, 6 tal-Labor u 1 indipendenti. U f'ċirkustanza bħal din il-liġi hija ċara kif ammettiet Jana De Bono Grek innifisha. Illum il-ġurnata il-liġi tal-Kunsilli tgħidlek li l-iktar partit li ġab voti il-maġġoranza kienet tal-Partit Nazzjonalista, allura toqgħod l-iktar kandidata li ġab voti mill-partit li ġab il-maġġoranza. U llum il-ġurnata peress qatt ma tlaħaq dal-bil, ġifieri laqasu mhux qed jivvota l-Partit Nazzjonalista, nibqgħu nivvotaw 3 xhur, ġifieri naħseb għandna. Ġibħassa minn hemm Sindku? Le, hu xejn kunsillier bħali tal-Partit Nazzjonalista. Minħabba il-Labor baqa' jwebbes rasu fuq qbil kull 3 xhur qed jibqa' jittieħed vot għas-sindakat ta' Birkirkara.